propjament Ġaħan min kien? Ġaħan tista' tgħid li kien wieħed mill-iktar karattri ħelwin u popolari li qatt tgħixu fin-narattiva Maltija. Mid-daqqatajn tgħidlu Baħnan jew Ċuċ, imma fl-istess ħin b'xi mod iġiba żewġ għax kien makakk ukoll u xi kultant anke tikkaref. Bħal kull persuna, Ġaħan għandu identità komplessa. Daqqa jitħaq bin-nies u daqqa jdaħħaq in-nies bih. Daqqa jaqla l-inkwiet u daqqa jaqlaħħa fuq rasu, dejjem jara kif se jivvinta xi praspura. X'kienet propja l-istorja tal-bib? Forsi l-iktar waħda li tibqa' tissemma meta qalulu biex jiġbed il-bib warajh, letteralment ġibdu warajh. Imma bejnietna mhix l-aqwa waħda ta' Ġaħan. Waħda mill-iktar ħelwin kienet din. Mela darba Ġaħan mar jissellef l-embija bħal skutella kbira tal-fuħħar minant il-ġara. Meta talbitilu lura, Ġaħan tajila b'waħda żgħira ġo fiha. Qaltlu di minn fejn ġiet. Alla għax kellha tarbija u l-ġara ħadithom it-tnejn. Darb'oħra Ġaħan reġa' sellifha u darba meta l-ġara talbitilu lura ma tajilix. Alla għax kien se jkollha tarbija u mietu t-tnejn. Tellatu l-qorti, imma l-imħallef qataħħa li ġela darba l-ġara aċċettat li l-iskutella seta' jkollha tarbija, issa kellha taċċetta wkoll li l-iskutella seta' tkella tarbija u mietet waqt li twellet.